Il-ħadd ta' 17 il-ġimgħa matul is-sena. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 11, versi minn 1 sa 13. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu, bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom: Meta titolbu, ejdu: Missier, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum, u għafrinna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll: Wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs ta' lejl u jgħidlu: Ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: Iddejjaqnix, issa il-bieb magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiġġ sfiq tiegħu. U jien ngħidilkom: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta, minflok ħuta jagħtih serb? Inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela, jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mis-smawiet jagħti spiritu qaddis lil dawk li jitolbuhulu. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Inti tistenna li Alla jisma' it-talb tiegħek. Ġesu rid jolli l-aspettattivi tad-dixxipli tiegħu meta għallimhom kif jitolbu. Il-parabola tal-missier li jitma' lill-ibnu turina xi ħaġa li lanqas kienet tgħaddilna minn moħħna. Kif jista' missier twajjeb u ġust jirrifjuta li jagħti lill-ibnu dak li hu tajjeb, jew qar minn hekk li jagħtih xi ħaġa ta' ħsara? F'kelma waħda, Ġesu jagħmel stqarrija li tallarmana. Meta jżid jgħid: kemm aktar missierkom li hu fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Missierna tas-sema jagħtina b'ġenerożità aktar milli qatt nistgħu nistennew. Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu biex jitolbu b'kunfidenza, għaliex missierna tas-sema fit-tieba tiegħu dejjem lest jisma' t-talb tagħna. U għalhekk li nistgħu nitolbu b'asserzjoni u b'konvinzjoni: ħobżna ta' kuljum għatina llum. Dawk li jafu u jafdaw fl-imħabba ta' Alla jitolbu bl-akbar konfidenza. Ġesu jikkonkludi billi jfakkarna li biex wieħed jobdi u jwettaq il-liġi u l-profeti għandu jittratta lil proxmu bl-istess mod kif aħna nixtiequ niġu trattati minn Alla u mill-istess proxmu tagħna. Mhux biżżejjed li nevitaw milli nagħmlu ħsara lill-oħrajn, huwa importanti li nfittxu li nagħmluhom il-ġid. U inti, bliema mod qed tagħti mill-ġid li tista' lill-oħrajn u titlob biex taqla mingħand Alla il-ġid li hu jixtieq jagħtik.
Għattini li nħobbok mulej tiegħi u Alla tiegħi u nara li l-nifsi kif jien tassew pellegrin fuq din l-art, nisrani imsejjaħ biex nirrispetta u nħobb lil dawk kollha li inti tlaqqani magħhom, lil dawk li jinsabu fl-awtorità fuqi jew taħt l-awtorità tiegħi, lil ħbibi u lill-edewwa tiegħi. Enni Għażiża Marija biex nirbaħ ir-rabja bil-ġentilezza, il-kilba bil-ġenerożità u l-apatija bil-fervur. Għallimni ninsa lili nnifsi u ngħin lill-oħrajn f'kull ma nista' fil-bżonnijiet tagħhom tal-ġisem u l-aktar f'dawk tar-ruħ. Amen.